Trade Malta għandha chairperson ġdida hekk kif Liz Barbarosant li tukkupa wkoll il-kariga ta' Viċi President tal-Kamra tal-Kummerċ issa ħadet post Stephen Sultana. Sultana kien ilu jokkupa din il-kariga għal sentejn. Dan tħabbar waqt il-laqgħa ġenerali annwali li saret minn Trade Malta fil-jiem li għaddew. Kruta One News iltaqa' ma' Barbarosant sabiex jieħu r-reazzjoni tagħha dwar din il-kariga ġdida. Fil-waqt li esprimiet is-sodisfazzjon tagħha, tenniet li l-internazzjonalizzazzjoni saret dejjem aktar importanti għal kompetittività ta' intrapriżi ta' kull daqs. Dan hekk kif spjegat li din tagħti indipendenza vera miċ-ċikli tan-negozji lokali. Hija spjegat ukoll il-ħidma ta' Trade Malta sabiex tgħin toħloq pontijiet għal swieq internazzjonali lill-intrapriżi Maltin u Għawċin. Aħna noffru firxa ta' servizzi għal kumpaniji li qed jippjanaw jagħmlu n-negozju l barra minn xtutna. Aħna ngħinu kumpaniji sa' kull daqs u kull industrija. Aħna nipprovdu programmi ta' taħriġ ta' kif għandek tagħmel in-negozju fuq livell internazzjonali. Namministraw ta' skemi ta' inċentivi u training u nippromovu opportunitajiet ta' negozju madwar id-dinja. Tkellmet ukoll dwar l-effetti tal-pandemija fuq in-negozji u bekk l-arfin li kumpanija dejjem tkun miftuħa għal orizzonti ġodda. Il-COVID uriet l-importanza li kull kumpanija tiddiversifika u għalhekk qegħdinaw aħna biex ngħinu daw il-kumpaniji jkomplu isaħħu u jkabbru x-xogħol tagħhom il barra minn xtutna.